Nisal minnkom, jiena Richard Minsekurich, għagħena ċajna, bifum kien naraw xie gadgets għal-vetturi ta' Sintendi. Illum għan nitkellmu fuq locks, your vehicle safety, speċjalment ħabba serq. U llum għan nitkellmu fuq dawn il-locks. Dawn huma bħala dittija locks for vans, hija ditta magħrufa ħafna, hija approvata minn insurances, speċjalment l-Ingilterra. Li tagħmel li ovvjament ħassi sigurtà fuq il-vettura tagħna. Li nagħmlu huwa li dan il-lock jeħel fuq il-vettura biex tissalvagwardja li bniedem jiġi jew ħaddem ir-remote control b'xi mod, jew ikellha b'xi mod jew jilleva il-bieba tal-karozza. Dal-każ tal-mani. Mela. Daw il-locks, daw jiġi speċifikament għal vetturi partikolari, jekk dan qed nitkellmu fuq transit, dan jiġi kit għat-transit. Jekk nitkellmu pereżempju fuq naf vettura oħra Peugeot Partner pereżempju, il-kit jiġi għal Peugeot Partner. Jiġi kits għaliex kull vettura għandha il-lock specifiku għaliha. Mela, nerġgħu mmorru fuq il-lock, dan huwa t-tip ta' lock illi bħala prinċipu huma kollha l-istess. Li kien hemm ukoll hemm l-attachments li jkunu differenti għall-vettura. Mela jekk inħarsu lek dana xejn tara joħroġ dan il-leċ u jidħol praticament fil-bieba roħla biex kemm jista' jkun laqqas hekk ma tista' tiftaħ il-bieba. Mela, issa ħa naraw kif ħa naħlu fuq din il-vettura. Fil-fatt hawnhekk diġà għandna preparation diġà lesti, imtaqbin lesti, kemm niffittjaw daw fuqha. Tieni parti fej il-lock ħajaqbad mal-bieba l-oħra. Fil-fatt hawnhekk għandi ħadida, din qed tiġi installata fuq il-bieba l-oħra, era għaliex fin-norma il-leċċ li joħroġ m'hemmx ma fejn jaqbad, allura b'hekk il-kit jipprovdilek din il-ħadida biex tiġi installata fil-bieba l-oħra. Ħanara. Mela hawnhekk kif qed naraw ukoll l-estejna toqob diġà bil-lest. Biex, wara li kajjenna ovvjament, kollox, biex din tiġi installata dan il-mod. U hekk il-stejna il-parti fejn ħabbad il-lock. U hekk bis-saħħa tal-lok sintendi ma tistax tagħjiba. Sintendi biex tiftaħha. Mela, kull kit jiġi bit-tliet ċwievet, kif qed ninnutaw dawn huma ċwievet partikolari li ifhimni tagħmelha daqsxejn diffiċli anki biex taħtaħħom. Però jekk bniedem ikun irid kopja nistgħu nġibulu kopji wkoll. Mela, hawnhekk wasalna l-parti tal-sliding door. Fil-fatt jiena diġà installata l-esta, bħala prinċipju huwa l-istess bħal wara, biss tal-ġemm dejjem ikunu daqsxejn iktar komplessi. Fil-fatt jekk naraw hawnhekk għal ikku ftit. F'dal-każ partikolari il-kit jiġi wkoll bi-pjanċa wkoll biex teħel fil-ġemm. Jekk innotaw ukoll il-lok huwa l-istess sistema bħal ta' wara, sewwa, mela dak kif jingħalq u mbagħad inti tillokja u ma jinfetax. Nispera li kienet ta' interess għalikom, jekk tixtiequ aktar informazzjoni fuq dawn il-locks, nitlobkom li tirrikorru Ħasib Puċ, Dina Road, jew inkella ċempilna fuq telefon number, Facebook, jew inkella fuq YouTube. Grazie.